Nilqawkom għal programm ieħor mill-Adba l-Barra. F'dan il-programm ħankunu qed nurukom mixjiet sbieħ li tistgħu tagħmlu f'ġurnata sabiħa bħal din fil-Gżejjer Maltin. Isma' nispera li diġà investejtu f'dak l-arloġġ li jgħoddilkom il-passi u jgħidilkom kemm qed taħarqu kaloriji, eċċetera. X'illum il-mixja tal-lum ħanilquhom 10,000 passi ġifieri. Ninsabu wit il-għasel illi huwa l-iktar wit li joġobni jiena, plus illi huwa wkoll l-itwal u l-iktar wit font fil-Gżejjer Maltin. Dan propjament jibda bħal kanal żgħir fiż-żona ta' ċanti, fil-limiti tar-Rabat, kważi mill-irdum tal-qasam, u mbagħad jibqa' jferra fil-Baħar tas-Salina. L-ewwel parti ta' din il-mixja ser titlaq minn Pont il-Fiddien sal-Isperanza. Dan il-wiet għandu storja twila marbuta mal-ilma. Fil-bidu nsibu pumping station, bini illi kien parti mill-proġett ta' riabilitazzjoni tas sorsi ta' ilma lejn il-belt illi kien sar fil-bidu tas-seklu 20. L-ilma fil-Gżejjer Maltin kien ikkonċentrat iktar f'dawn l-inħawi, ħabba tagħmel iktar xitawet, iktar floli, u dan kien jiskura bil-mod lejn il-baħar. Però fl-antik ħasbu biex minnaw jabduh u jieħduh lejn ċentri iktar ngħidu aħna forsi urbani, pal-belt u postijiet oħrajn. Għalhekk bnew ammont ta' akwedotti li bil-mod bil-gravità, bl-azzjoni tal-gravità jieħdu l-ilma lejn il-belt. U hemmhekk fejn insibu l-akwedotti għaddejjin mill-postijiet matul il-Gżejjer Maltin. Hawnhekk qegħdin ġewwiet u normalment wara x-xita naraw l-ilma nieżel f'dan il-wiet. Fatt naturali l-ilma jmur l-iktar post baxx. Però anke ġranet wara x-xita l-ilma jibqa' nieżel fil-wiet minn fejn ikun ġej. Ikun ġej minn dak l-ilma illi jaqa' fuq il-ħamrija u jimxi bil-mod fil-ħamrija sakemm jilħaq il-font l-iktar post font li huwa l-wiet. U allura dan iċ-ċiklu naturali tal-ilma li minn post għoli dejjem imur lejn post baxx dejjem jimxi sa fejn fl-aħħar mill-aħħar imur lejn il-baħar. Narawh f'dan il-wiet, wiet imdawwar b'ħafna liqi u allura wiet illi bil-mod jiġbor ħafna ilma fih tul il-ġranet u x-xhur tax-xitwa. F'dal wiet insibu mażġar li għandu siġar pjuttost imdaqsa iżda li huma skarsi ħafna f'Malta. Siġar tipiċi ta' dan il-wiet huma s-safsafa l-kbira u s-safsafa iż-żgħira. It-tnejn li huma speċi rari u li kważi inqerdu għal kollox. Fil-fatt, kienet fadal biss siġra waħda maskili u minna kienu ttieħdu ħafna żraġen li huma bl-Ingliż ngħidulhom cuttings u tferxu f'diversi postijiet. Daw l-ekosistemi minħabba li għandhom ħafna ilma huma pjuttost rari. Kull ma jmur ukoll iktar tisiru rari minħabba li l-ammont ta' xita qed tonqos u l-klima tax-xita tinbidel qed issir iktar qawwija u sporadika. Jinsabu diversi ħlejja li ovvjament isibu hawnhekk biss bħal diversi tipi ta' larvi, kif ukoll diversi tipi ta' annimali bħal amfibi. Hawnhekk insibu wkoll ammont ta' pjanti li tipikament jgħixu fil-wiet. Jekk nibdew mis-siġar insibu eżempju bħal safsafa l-kbira, safsafa żgħira u anki s-siġra tal-luq. Hemm ukoll oħrajn bħal ngħidu aħna l-fraxnu li huma iktar mifruxin minn daw li semmejna. Minn barra minn hekk hawn iktar ukoll pjanti żgħar bħal ngħidu aħna daw pjanti tawwalin li jikbru tipikament fl-ilma jew anke fl-ilma nnifsu. Saħansitra wħud minnhom li matul ix-xitwa jikbru fl-ilma jiffurmaw weraq fil-wiċċ, ngħidu aħna d-Damazoni. Meta mbagħad jinxef l-ilma, dawn minħabba huma pjanti anfibi jistgħu jibqgħu jgħixu sakemm ovvjament is-sħana tas-sajf teqridhom għal kollox. Insibu wkoll siġar tal-fraxnu u siġar iżgħar bħal virgija. Dawn iħadru fis-sajf, iżda wkoll jifirħu għall-ilma tax-xita li għandhom eruq b'saħħithom ħafna. Hawnhekk insibu siġar oħrajn li jħobbu d-dell, bħar-rant u pjanti oħra bħas-simar.
konna wasanna f'punt fej siġra ta' żafżafa kbira ta' żafżafa żgħar kien fadal biss waħda, sfortunatament raġel. L-istess min-naħa tal-lu fej mara teżisti waħda biss fil-Gżejjer Maltin, bqija ma kollha rġiel. Minħabba kien waħda biss, il-botaniċi Maltin ħasbu li jferxuha mela jieħdu żraġen minna u jħawluha tul il-perkors tal-ilma. L-isfortuna hija li ovvjament dawn huma ġenetikament l-istess, jiġifieri jekk ikun hawn xi marda kapaċi daw teqridhom kollha. U għandna bżonn nagħmlu ċertu enfasi biex jiddaħħlu kemm nisa minn barra minn Malta tal-pjanti kif ukoll individwu oħra rġiel sabiex il-ġenetik Maltija insaħħuha. Saru diversi proġetti ta' restawr, fil-fatt l-aħħar wieħed seħħ ftit ta' snin ilu fejn infetħu passaġġi f'żoni li qabel ma kellhomx aċċess għall pubbliku. Għaddejna wkoll minn passaġġ taħt żewġ pontijiet tas-Salib. Fuq il-qlija nibdew naraw kif dan il-passaġġ jibda jinbidel, il-wied jibda jsir iktar wiesa, aktar font u nibdew niltaqgħu wkoll mal-q illi jżommu l-ilma. Dan il-wied dejjem ipprovda l-ammont ta' ilma meħtieġ lil bdiewa tal-inħawi għaliex minnu għaddejjin ukoll numru ta' ejjun. Fis-seklu 19 fl-1883 kien imississa lil Sir Osbert Chadwick illi jikkoordina sistema ta' provvista ta' ilma għal Malta. Dak iż-żmien il-popolazzjoni ta' Malta kienet bdiet tiżdied u għalhekk kien hemm bżonn pjan serju li jgarantixxi ilma għall popolazzjoni kollha. Ma' dawra tal-wied hemm numru ta' ejjun. X'inhu huma ejjun? Ejjun huma dawk il-postijiet fil-blat minn fejn joħroġ l-ilma. B'mod naturali. Mela għandna il-blat il-qawwi ta' fuq taħtu hemm it-tafal l-ilma li jidħol issa mhux fil-ħamrija, imma fuq il-blat ma jibqax nieżel mit-tafal imma jimxi mat-tafal u joħroġ barra, joħroġ il-barra fil-widien fl-għelieqi. Tul iż-żminijiet, meta ngħid tul iż-żminijiet anke fil-perjodi storiċi, il-perjodi meta kien hawn l-Arab, meta kien hawn ir-Rumani, dawn l-ejjun ġew ikkanalizzati, ġew immaniġjati bl-ilma jgħaddi ġo pajpijiet u jmur lejn post ċentrali li hija il-pumping station jew il-post fejn jinġabru dawn l-ilmijiet tal-ejjun. Fil-fatt minn dan il-post li għandna hawnhekk fejn li tissejjaħ fid-din box għax sistema li ġiet fi żmien l-Ingliżi, li ġiet żviluppata fi żmien l-Ingliżi u allura il-kaxxa fejn l-ejjun tal-fiddin kollha jaslu ġo fija. Minn hemmhekk imbagħad minn din il-fiddin box l-ilma tal-ejjun kien ikompli biex jgħaddi b'mod kanalizzat mill-akwadott. L-ewwel l-akwadott ta' Winjakurt li kien jieħu l-ilma lejn il-Belt Valletta, eventwalment is-sistema ġiet ikkanalizzata ġo pajpijiet tal-ħadid li kienu jmorru lejn ġibjuni differenti fil-sistema ta' provvista tal-ilma ta' Malta. Din is-sistema baqgħet għaddejja sal-bidu tal-seklu 20 fejn imbagħad bil-iktar użu ta' l-ilma tal-pjan, sew l-ilma li huwa iktar font dak li qed fuq il-wiċċ tal-baħar milli dak ta' fuq it-tafal, is-sistema ġiet iktar ċentralizzata fuq pumping stations u mbagħad mill-akwifer tal-pjan. Wara tant snin u gliegel ta' ilma li għaddew minn hawnhekk, naħseb ta' min nistaqsu x'inhi s-sitwazzjoni preżenti. Il-wied apparti l-ilma u l-ilma li għandna bżonn aħna bħala bnedmin biex nixorbu ngħixu, iżomm ġo fih ukoll ekosistemi li żviluppaw Malta. Malta nafu post żgħir iżolat u allura ċertu ekosistemi tal-wied illi jiġu kibru biżmien iż-żmien u żviluppaw biżmien iż-żmien dawn il-postijiet iżolati huma ċertu drabi wkoll uniċi għal Malta. Nsibu biodiversità enormi f'dawn il-widien. Biodiversità rridu nipproteġu li għandha bżonn l-ilma. F'Malta ma tantx hawn postijiet fejn ikun hawn l-ilma tul perjodu ta' żmien daqs wied il-qlejja. U allura hawn ekosistemi li żviluppaw li huma iktar jiddependu fuq l-ilma. Tul is-snin daħlu speċi invażivi, ngħidu aħna naraw ħafna qasab fil-widien. Il-qasab mhuwiex speċi Maltija, imma hija speċi li
invadiet l-ispazju Malti, u allura tellef minħabba li hija iktar b'saħħitha forsi dawk il-pjanti u dawk l-arbuxelli li huma iktar relatati mal-ekosistema Maltija. Fil-fatt dan il-wiet għadu kemm ġie rehabilitat. Kif? Rehabilitat billi neħħejna ammont kbir ta' qasab illi kien jifga l-wiet. U llum ħanejdek suċċess importanti minn din ir-rehabilitazzjoni hija li fil-wiet qed naraw pjanti differenti li huma iktar Maltin u iktar rappreżentattivi tal-ambjent tipiku Malti li qed jieħdu over, qed jippopolaw il-wiet u allura qed naraw diversità kbira fl-ekosistema li l-wiet qiegħed iżomm differenti minn qabel fejn letteralment kellek ħajt ta' qasab li qasab tgħaddi minnu. Illum naraw l-ilma, naraw pjanti diversi, naraw kuluri diversi u wkoll dawn il-pjanti diversi baxxi jistgħu jissostni ekosistemi oħra bħalma għandek iż-żrinġijiet. L-imbagħad għandna theddida oħra invażiva minn dak li huwa l-crayfish. Lej għandu numru ta' il-qoħijiet dams li jiġbru l-ilma f'partijiet fil-catchment tagħhom. Huma l-ikbar il-qoħijiet li għandna f'Malta, l-ikbar wieħed kapaċi jerfa' madwar 20 miljun litru ta' ilma. Huma importanti għal żewġ fatturi. L-ewwel xogħol għandek sors ta' ilma għal bdiewa tal-madwar. Hawnhekk għandna diversi għelieqi, għandna attività agrikoltura intensa, storika, u nistgħu nużaw dak l-ilma li kieku kien jintilef għax imur il-baħar biex l-għelieqi jiġu irrigati jiġu jingħataw l-ilma minflok jinġibet ilma minn l-akwifer tal-pjan. U allura għandna volum li qed jittieħed l-ilma minnu tagħmel ix-xita jerġa' jintilab l-ilma b'mod naturali u hekk innaqsu il-pressjoni li għandna fuq l-akwiferi tal-pjan tagħna. Apparti minn hekk, dak l-ilma jisostni wkoll l-ekosistemi li hemm mal-ħitan tal-wiet. U semmejt żrinġijiet ngħidu aħna li jgħixu f'dak l-ilma. Apparti li jisostni wkoll ambjent differenti minn dak li normalment naraw f'Malta. Minn hawnhekk l-isfel fil-wiet għal kważi mixja ta' 2 kilometri fejn il-ħin kollu tkun in kuntatt mal-ilma. Dik hija xi ħaġa unika f'Malta. Allura għandna 3 fatturi, għandek l-impatt ħanejdu hekk lejn l-ilma bħala riżors. L-impatt tal-ilma mal-ekosistemi, però wkoll nistgħu ngħidu l-impatt tal-ilma mal-ambjent naturali li aħna kapaċi nimxu fih, nipproteġu imma anke wkoll ingawdu. Wiet il-qleja insibu widien iżgħar illi jarmu għal ġo fih, bħal wiet iċ-ċawsli u l-wiet tal-armla. Fattur importanti huwa l-bdil fil-klima. Issa dan biddel ukoll il-mudell tax-xita filli jkollok snin fejn ix-xita tkun skarsa fil-imbagħad ikollok snin oħra jkollok maltempata b'xita qliel. Iżda il-biodiversità ta' dawn l-inħawi hija medda wkoll b'affarijiet oħra fosthom speċi oħrajn aljeni jew invażivi kemm bħal pjanti bħal l-akaċi u t-tursin ir-rieħ kif ukoll speċi ta' annimali bħal ċkala l-ħamra. Normalment daw jiddaħlu jew biżbal, pereżempju daħlet konsenja ta' ħamrija jew pjanti u ċertu żerja hemmhekk timbet. Jew għal tapposta minħabba skopijiet ta' landscaping, f'dal każ pereżempju tipikament is-siġra tar-riċnu li hija mifruxa ħafna, sfortunatament fi Gżejjer Maltin. Jew għal tapposta ngħidu aħna l-ċkala l-ħamra li sfortunatament stabblixxiet ruħha f'dal-widien iddaħlet minn nies li kienu jkabbruha fl-akwarjum u meta forsi dejqithom qalu ħanħarbuha Chedwick Lakes biex issanna problema kbira li kważi tista' tgħid ma nistgħux insolvuha għax biex teqridhom trid ħafna flus, trid ħafna ħin u trid effort kbir li bil-mod biex tagħmlu. Ovvjament l-ewwel ħaġa li tiġri hija li jikbru ngħidu aħna l-pjanti minflok il-pjanti indiġeni Maltin. Ir-riċnu jew anki speċi oħra bħal tursin ir-rieħ jinferex tul il-wiet minflok is-siġar tipiċi jew pjanti tipiċi. Meta niġu għall-annimali, ngħidu aħna dil-ċkala li qed tikber fil-widien, hemmhekk di tagħmel użu mill-ħlejaq Maltin bħall-imrieżeb tikolhom u tikber minflokhom fl-aħħar mill-aħħar. Mela hemmhekk qegħdin inbidlu l-ekosistema tipika Maltija. U għalhekk dak li aħna forsi dar konna drajna naraw
issa u iktar rari u kull ma jmur jkompli nqered jekk ma jkunx hemm effort tajjeb biex dawn jitneħħew għal kollox li huwa diffiċli ħafna. Il-ħabilitazzjoni ta' Witlejja kien proġett pilota biex naraw kif jirreaktja, kif jirreaġixxi l-ambjent naturali meta tneħħilu dak li qed jaħdem kontrih, f'dan il-każ il-qasab. Rajna proġett illi ambjentalment kien suċċess minħabba illi l-ambjent naturali tal-Wiet reġa' rkupra u rkupra kważi fi żmien qasir ħafna iktar mill-istennejna. Wara senna li kien hawn dan il-proġett, il-pjanti u l-ekosistema tal-Wiet bdiet tistabbilixxi ruħha. Hawnhekk waqt li l-Wiet kien qed jitranġa kontra qisek ġejja triq sħiħa, ġast kannella biss. Wara sena bdejna naraw diversi kuluri li jġib miegħu dan l-ambjent varjat li hawn. Importanti li niġbru l-ilma u għalhekk l-importanti li dawn l-uħijiet jinġabru. L-ilma jinġabar wara dawn l-uħijiet u jinżammu b'mod nadif biex ikunu jistgħu jilqgħu l-ilma li jiġi fihom. Huwa diffiċli qed nitkellmu fuq sistema naturali, sistema li hija ħajja. Il-Wiet jipprova jgħaddi minn postijiet diversi, meta jkollok ħafna ilma ssir ħsara. So għandek sistema li mhux għamil ta' darba baqgħet l-istess, li tibqa' taħdem u żomma effikaċi. Li qed naraw huwa li l-mudell li sar f'dan il-Wiet jinbidel u jiġi estiż għal widien oħra. U hemmhekk fejn issa qed isir minn entitajiet oħra pubbliċi pjan fit-tul ta' kif jiġu maniġġjati l-widien sabiex jiġi protett l-ambjent tagħhom imma nimmassimizzaw iktar l-ilma li jista' jinġabar fihom. U dan ovvjament fis-sfond ta' politika nazzjonali għall-ilma fejn qed naraw li niddiversifikaw is-sorsi tal-ilma tagħna mhux biss ilma tal-pjan u desalinizzazzjoni imma riċiklar tal-ilma, qbit tal-ilma tax-xita u trattar ta' ilma ieħor sabiex kemm jista' jkun ikollna reżiljenza fis-settur tal-ilma, reżiljenza li għandna bżonna anke minħabba l-isfidi li ġejjin minħabba tibdil fil-klima. Bħala nies li qed inżuru dawn il-postijiet biex ingawduhom, nassumi żgur li hemm xi ħaġa li nistgħu nagħmlu biex ngħinu le? L-ewwel qabel kollox l-għarfien ta' qabel ma tdaħħal xi ħaġa ġdida fil-pajjiż sew jekk pjanta, sew jekk annimal, inti għandek tkun taf dan minn fejn ġej u jekk jaħrab fil-ġermatin jistax jgħix fis-selvaġġ. It-tieni jekk wieħed jara minn dawn jew jirrapporthom lill-era jew inkella jaqbadhom u ma jħallihomx jikbru hemmhekk iktar. Ħalli b'xi mod jew ieħor dan l-effort żgħir kulħadd jagħmel forsi jista' fl-aħħar mill-aħħar jgħinna biex neqirduh. Il-pubbliku jista' jgħin b'diversi modi. L-ewwel xogħol huwa importanti li nemmnu li kull wieħed minna jista' jagħmel differenza. Fejn nitkellmu fl-ilma, l-ilma nużawh kull imkien. Jekk nibdew nużaw l-ilma b'mod effiċjenti, dak huwa diġà biżżejjed. Huwa diġà biżżejjed minħabba li kull litru li nista' nifranka jien tul ġurnata fuq popolazzjoni ta' 900,000 ruħ jiġi 900,000 litru. Immaġina jekk kulħadd jagħmel dik il-biċċa żgħira tiegħu sabiex jikkonserva l-ilma x'effett jista' jkun hemm fuq Malta kollha. Però jista' jagħmel ukoll il-pubbliku li meta jiġi f'dawn is-siti, meta ikun f'dawn is-siti ambjentali fejn għandek ilma divers, ilma b'kuntatt man-natura noqogħdu attenti il-Wiet mhuwiex post fejn wieħed jiġri fih għandek ħajja oħra li qed tgħix hemmhekk, so huwa importanti li meta nkunu f'postijiet li huma uniċi f'Malta fejn hemm l-ilma nirrispettaw ukoll l-ambjent tal-ilma, ingawduh, però jekk nirrispettaw nistgħu ngawduh iktar fit-tul. Aktar ma nersqu lejn l-inħawi ta' Buqana ninnutaw kif il-Wiet jibda jitbaxxa, fil-fatt hawnhekk ma nsibux il-quħ tal-ilma. Meta mbagħad ngħaddu minn fuq il-pont ta' triq il-Buqana nsibu ruħna ħdejn il-kappella tal-Qlea. Din il-kappella tiġbed l-attenzjoni ta' kull min jgħaddi minn ħdejha għaliex hija kompletament maqtuwa mill-bini u mdawra bil-beraħ tal-kampanja. Bdiet tinbena għal ħabta tal-1690 minn flok oħra qadima li kienu qabilha. L-istil huwa barokk kif ukoll uniku minħabba t-tifsila tat-tsuntir ta' quddiem il-Knisja illi ġej għal nofs stont. Jidher li fis-snin moddija id-devozzjoni tan-nies kienet waħda kbira, kif jixdu n-numru sabiħ ta' graffiti li nsibu minquxa mal-faċċata tal-Knisja. Dawn jgħoddu madwar 30 u juru fost l-oħrajn xwieni, idejn mollija f'sinjal ta' talb, asafar, slaleb kif ukoll qatta tiben.
jispikka xini illi d-daqs tiegħu jagħmlu wieħed mill-akbar li nsibu ma' faċċati ta' knejjes fil-Gżejjer Maltin. Dawn il-graffiti morru lura għal tmiem is-seklu 17 sa qisu l-ewwel nofs tas-seklu 19 u juru d-devozzjoni kbira illi kellhom il-Mostin li meta kienu jaqilgħu xi wegħda kienu jħassu l-graffiti biex dak li seħħ jibqa' mfakkar tul iż-żminijiet. Minn hawnhekk nispiċċaw fiż-żona ta' Ġiża fejn il-wied jispiċċa ġo ħofra magħrufa bħala tal-Ħanżira. Fix-xitwa ikun hemm kaskata spettakolari. Minn hawnhekk il-qudiem il-wied huwa magħruf bħala l-wied tal-Isperanza. Hawnhekk isir font u inaċċessibbli. Fil-fatt aħjar inlesti ruħi għal iktar tajn u għal iktar olliq milli jidher. Dan il-wied jispiċċa fejn il-kappella magħrufa bħala il-Kappella tal-Madonna tal-Isperanza li żgur illi smajtu biha. Il-Knisja tal-Madonna tal-Isperanza tagħti l-isem il dan il-wied. Bħalma rajna n-naħa ta' wied il-qlejja hemmhekk il-wied tal-isem lill-Knisja ta' San Pawl. Din id-darba l-Knisja tat l-isem lil din il-parti għax hawnhekk fil-fatt huwa magħruf bħala Wied Speranza. Bħala knisja hija knisja li imbniet fl-1757 u prattikament imbniet fuq post fejn kien hawn devozzjoni diġà teżisti. Meta Monsignor Pietro Duzzina kien għamel żjara pastorali fit-territorju tan-Naxxar għax tajjeb ngħidu li dak iż-żmien 10 snin wara l-assedju l-kbir ġifieri fl-1575 il-mosta kienet għadha tagħmel parti minn Naxxar, kien semma d-devozzjoni li kien igawdi dan l-ar li għandu marbuta miegħu l-istorja tat-tfajla u l-istorja tal-Madonna tal-Isperanza. U bekk biex tkompli tikber din id-devozzjoni imbniet din il-Knisja fuq l-istess lok. Bħalma naħseb ġili smajtu bil-ġrajja marbuta mal-Wied tal-Isperanza. Dak il-ħabta tas-sena 1570 il-furbani kienu attakkaw lil Malta, kienet ħaġa komuni dak iż-żmien. U kien hemm tfajla 20 sena minn Burmarrat li bdiet tiġri ma' familta iżda x'in waslet il-mosta għajjiet u ma felħitx iktar u waqfet u marret tisken ġoar. U hemmhekk bdiet titlob lil Madonna u wedita illi jekk teħlisha mill-furbani tibnilha knisja. Nistgħu wkoll nisimgħu x'ġara fi kliem Patri Ġurżedelija fil-poeżija tiegħu li tmur xi ħaġek. Dak il-ħin niżlet brimba mis-saqaf u b'subajja hekk rotob u ħfief f'tebqatajn il-ħjut niżġet tanqbuta b'dik is-sena li tgħaġġeb l-orrif. U l-anqbuta li niżġet il-brimba minn fuq s'isfel id-daħla għattiet, donna star illi bih ridet taħbi dik ix-bejba fid-dlam u fis-skiet. U l-furbani waslu fejn l-ar, raw illi d-daħla tiegħu kienet miksija bl-anqbuta u baqgħu sejrin u bekk ix-xebba salvat u żammet kelmita u bniet il-kappella illi għadna naraw sal-lum. Il-fatt kurjuż tal-ġimgħa. Mixja tajba tista' tgħinek tħossok aħjar fil-waqt li żżommlok il-pressjoni baxxa. U dan il-wied jibqa' igelgel sal-baħar minn wied Gananu iżda għallum il-mixja tagħna ser tieqaf hawnhekk. Il-ġimgħa d-dieħla nkomplu niskopru u nimxu f'dan il-wied meraviljuż. Narawkom!